Il-Malti huwa nsien uffiċjali tal-Unjoni Ewropea iżda jekk ma nużawx se jitlef l-importanza tiegħu u ma jibqax jintuża fl-istituzzjonijiet Ewropej. Iż-żgħażagħ għandhom dritt li jkunu parti mid-demokrazija Ewropea. Dan kien l-appell tal-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius f'ittra indirizzata lis-16 segretarju permanenti tal-Gvern. Fl-ittra tiegħu Peter Agius spjega kif il-Kummissjoni Ewropea obbligata bi trattati li tirrispondi liċ-ċittadini kif ukoll l-amministrazzjonijiet nazzjonali bil-Malti meta korrispondenza tkun miktuba bil-Malti. Iżda dan mhux qed isir għaliex l-uffiċċji tal-Gvern qed jiktbu dejjem bil-lingwa Ingliża, bir-riżultat li l-Malti qed iċedi drittijiet tiegħu bħala lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Peter Agius saħaq li ma hemm l-ebda pajjiż ieħor fl-Ewropa li jċedi drittijiet tal-lingwa tiegħu b'dan il-mod. Hawnhekk Peter Agius qal li din il-prattika mhux biss se tittappan id-dinjità tal-lingwa Maltija bħala lingwa uffiċjali, iżda twassal ukoll biex diversi servizzi tal-Kummissjoni Ewropea jażlu li ma jdaħlux Maltin magħhom għax sempliċiment ma jarawx bżonn u qal li din hija l-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu biex noħolqu opportunitajiet ta' xogħol għaż-żgħażagħ Maltin li jixtiequ jaħdmu mal-istituzzjonijiet Ewropej. Peter Agius insista li ż-żgħażagħ għandhom dritt ikunu parti mid-demokrazija kbira Ewropea u l-lingwa Maltija tista' żżid dawn l-opportunitajiet għal professjonisti Maltin madwar l-Ewropa kif ukoll f'pajjiżna.